Iktar kmieni din il-ġimgħa bdiet l-10 leġislatura tal-Parlament Ewropew. Leġislatura li fiha ġew eletti 720 membru parlamentari Ewropew mis-27 pajjiż li jiffurmaw l-Unjoni Ewropea. Minn dawn is-720 membru parlamentari Ewropej, Malta għandha 6 membri parlamentari Ewropej li ġew eletti fl-elezzjonijiet li saru fit-8 ta' Ġunju li għadda. Għal din l-elezzjoni l-Partit Laburista tella 3 membri, Elix Saliba, Daniel Attard u Thomas Bajjada. Propju hekk kif issa bdiet tirranka l-ħidma ta' dawn l-Europarlamentari saru magħrufa wkoll il-kumitati li se jkunu qed jaħdmu fuqhom sabiex l-interessi tal-Maltin ikunu verament mismuha. Il-Viċi President fih dan il-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Parlament Ewropew, Elix Saliba, spjega li din se tkun leġislatura li mhux se tkun faċli la għall-proġett Ewropew u lanqas għall-Istati membri. Huwa spjega li jrid jiġi mbuttat l-interess nazzjonali u l-aktar prioritajiet li huma importanti għalina bħala Maltin u Għawċin. F'din il-leġislatura se inkompli niffoka fuq id-drittijiet tal-konsumatur, xi ħaġa li hija importanti ħafna u tirrispekkja wkoll il-valuri soċjalisti tagħna. Imma wkoll fuq il-leġiżlazzjoni diġitali li ħdimt tant fuqha matul il-5 snin li għaddew u ser inkompli naħdem fuqha, il-qasam tax-xogħol fejn bħala membru wkoll fil-Kumitat tax-xogħol u l-affarijiet soċjali ser inkomplu naħdmu sabiex intejbu id-drittijiet tal-ħaddiema, speċjalment id-drittijiet tal-ħaddiema fid-dinja diġitali, imma wkoll din id-darba l-ewwel darba ser inkun qed impoġġi bħala membru wkoll fih dan il-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili fejn hemmhekk ser inkomplu nkun vuċi sabiex fil-Parlament Ewropew inkompli nispjega x-xogħol tant tajjeb li qed jagħmel Gvern Laburista sabiex inkomplu nsaħħu l-istituzzjonijiet f'pajjiżna, id-demokrazija f'pajjiżna u s-separazzjoni tal-poter f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu Daniel Attard spjega li l-prijoritajiet tiegħu mhumiex ibbażati fuq l-interessi tiegħu, imma fuq l-interessi nazzjonali. Hawn spjega li għal dan il-għan bħala delegazzjoni Laburista inqasmu f'kumitati differenti sabiex verament l-interess ta' pajjiżna jiġi milħuq. Personalment se nkun qed insegwi l-Kumitat dwar it-Trasport u t-Turiżmu, żewġ oqsma kruċjali għal pajjiżna u s-sostenn ekonomiku tagħna. Se nkun qed insegwi wkoll il-Kumitat dwar l-Industrija, Riċerka u l-Enerġija, naturalment importanti ħafna l pajjiżna wkoll dak is-settur, kif ukoll il-Kumitat dwar l-Iżvilupp Reġjonali. Dan il-Kumitat jikkontrolla l-mod kif jitqasmu u jintefqu il-fondi Ewropej u allura naturalment huwa wkoll kumitat kruċjali għal Malta. Iżda Zuħawċi Thomas Bajjada spjega li l-prijoritajiet elettorali ewlenin tiegħu huwa li l-Ewropa tkompli tiftaħ il-bibien għaż-żgħażagħ, Maltin u Għawċin, sabiex ikunu fuq livell ta' żgħażagħ oħra sabiex jilħqu l-ħolm tagħhom. Barra minn hekk Bajjada żied jgħid li l-Gżira ta' Tliet Għoljiet għandha tkun aktar il quddiem fuq l-aġenda tal-Ewropa. Nixtieq nora Ewropa illi taħdem sabiex tilħaq l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Nixtieq nora li l-żgħażagħ Għawċin u Maltin tagħna jkun jistgħu joħolmu u jiksbu il-ħolm tagħhom. Barra minn hekk nixtieq nora illi l-Gżira Għawċija ikella progress ekonomiku illi huwa sostenibbli u li ħares dok illu li jagħmlu għawdix dok li hu.